L-inkwiet dwar il-kwistjoni tal-kirjiet hija realtà li qed jiffaċċjaw ta' kuljum ħafna nies. Kerrerjja u sidien li qed jintlaqtu min b'mod u min b'ieħor. Bl-Oppożizzjoni Nazzjonalista xprunat mill-ġdid id-diskussjoni dwar dan sabiex jinstabu kemm jista jkun malajr soluzzjonijiet għal daw kollha milquta. Madankollu min-naħa tal-Gvern ftit li xejn jidher li hemm pjan jew aptit biex din is-sitwazzjoni tissolva. Bla tweġiba sejb ġifieri. Wara Rodriguez il-ġimgħa filgħodu staqsejna wkoll il-Ministru responsabbli mis-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon. Il-pjan naħseb huwa li jridu naraw ngħinu li dawn il-persuni jistgħu jintlaqtu ħażin. Il-Ministru Michael Falzon spiċċa jammetti li l-aħħar riforma li saret f'dan il-qasam kien taħt Amministrazzjoni Nazzjonalista u li fl-aħħar 8 snin ma sar assolutament xejn. Li ngħidu li ma sar xejn le, nixtieq nfakkar li fl-2010 biftehim parlamentari bejn iż-żewġ naħat sar l-ewwel tibdil. Aħna bqajna nistaqsu x'se jagħmel il-Gvern wara li għamel 8 snin rieqed fuq din il-kwistjoni. Min-1940s meta kienet daħlet il-liġi biex ngħidlek l-antika tal-kera għaddew 80 sena. Issa b'daqshekk xi jfisser ma nagħmlu xejn, nagħmlu. F'pajjiżna persuna minn kull 5 jgħix fil-kera, iżda kemm huma dawk li qed jgħixu f'kirjiet ta' qabel l-1995 mhux magħruf eżatt. U għaldaqstant il-Gvern ma jafx bi preċiż kemm kbira l-problema tal-kirjiet l-antiki. B'Robert Tabela għadu se jibda jagħmel l-istudji.